Right, left.
Io ho una sapere tutti.
Għaddit sena oħra għall-Laqda Mużikali San Giuseppe, sena oħra ta' ħidma f'kull qasam u sena ta' preparazzjoni għal festa oħra, Festa 2026. Ftit wara li għaddit il-festa tas-sena l-oħra, is-soċjetà kellha unur kbir meta l-istatwa tant għażiża tagħna, Malta rebbieħa, intramat bil-kolonna tagħha quddiem il-Librerija Nazzjonali fil-Belt Valletta, fi Pjazza Repubblika, fl-okkażjoni tan-Notte Bianca. Din żgur hija waħda minn dawk l-avvenimenti li ser jibqgħu jissemmew ma' snin. Lejn tmiem is-sena 2025 waqt seduta trali annwali kien imiss l-elezzjoni għal ħatra ta' kumitat ġdid u immedjatament wara il-kumitat mill-ewwel beda jaħdem u jistinka sabiex inkomplu nippreparaw għall-attivitajiet ta' matul is-sena. Is-soċjetà tagħna mhux biss hija soċjetà mużikali, imma għandha l-unur li permezz ta' diversi kummissjonijiet fiħdana tieħu ħsieb l-armar u n-nar tal-festa titolari ta' dan is-subborg. Mill-aspett mużikali, s-soċjetà matul is-sena komplet timxi l-qudiem u tagħti lezzjonijiet tal-mużika lil diversi studenti permezz ta' 3 għalliema dedikati. Dan fil-qasam tal-brass, woodwind u teorija rispettivament. Din is-sena wkoll reġa' kellna studenti li għamlu l-eżami tat-teorija u kellhom riżultati tajbin ħafna. Apparti dan, fejn tidħol il-banda din is-sena kburin li ġejna mistiedna l-servizzi ġodda barra l-Karkara f'diversi festi madwar il-pajjiż, pereżempju fil-Festa ta' San Nikola fis-Siġġieni, il-Festa ta' Santa Venera, il-Festa ta' Lourdes fl-Ħal Ġdid u din is-sena jmissna wkoll nagħtu s-semna fil-Festa ta' Santa Ċeċilja fil-Belt Valletta. Dan jawgura tajjeb għaliex bekk inkomplu nollu isem il-banda tagħna. Għal darba oħra, il-Kummissjoni Nar fih dan is-soċjetà ħadet sem fil-Festival Annwali tan-Nar fil-Port il-Kbir fil-25 ta' April li għadda. Barra minn hekk ta' min wieħed ifakkar li n-nar kollu li jinħaraq matul il-ġimgħa tal-festa jinħadem mill-membri tagħna stess u grazzi lilhom li b'sagrifiċċju u impenn kbir jaħdmu sena sħiħa biex matul il-ġimgħa tal-festa u speċjalment lejlet il-festa jagħtu spettaklu mill-isbaħ fejn kulħadd jista' jgawdi dan kollu mill-pjazza ewlenija tal-Kalkara. Ta' min isemmi wkoll li din is-sena ser nerġgħu ingawdu l-ħruq tan-nar mhux biss miż-żona tax-Xewkija iżda wkoll permezz tal-Barkun. Grazzi fl-aħħar nett tmur lill-Kamra tan-Nar taċ-Ċintura fejn il-membri tagħna jaħdmu dan in-nar. Is-soċjetà tagħna tħaddam kummissjoni fiħdana li tieħu ħsieb il-marċ u l-armar f'żona partikolari fis-subborg tal-Kalkara. Qed nirreferu bla dubju ta' xejn għall-Kummissjoni Santu Rokku. Din hija sena speċjali għal din il-Kummissjoni għaliex qed tiċċelebra 30 anniversarju mit-twaqqif tagħha. Għalkemm ta' min jgħid li l-marġ f'dawn il-ħawi kien isir ħafna qabel ma twaqqif ta' din il-Kummissjoni f'din iż-żona beda tiżin f'diversi toroq. Matul dawn it-30 sena l-membri ta' din il-Kummissjoni ħadmu bisħieħ sabiex sallum kull triq dawn il-ħawi jkunu mżejna kif jixraq. Ma naqasx matul is-snin xogħol siewi ta' manutenzjoni diversi affarijiet ġodda fejn jidħol l-armar. Bl-ikbar proġett riċenti jkun is-sed vandalori tal-pjazza li fiha tintrama l-istatwa. Minn hawn nirringrazzjaw lill-Onorevoli Byron Camilleri li bl-assistenza tiegħu din il-ħolma ambizzjuża setet issir realtà. Dan l-aħħar snin ukoll il-membri ta' din il-Kummissjoni ħadu ħsieb jorganizzaw serata f'dawn l-inħawi, ftit jiem qabel il-ġimgħa tal-festa, li attività issa daħlet sew fil-kalendarju ta' residenti ta' din l-akwata. Bla dubju ta' xejn il-marċ ta' tlieta huwa magħruf mal-membri u l-partitarji tagħna bħala l-Marċ ta' Santu Rokku u bi kburija ngħidu li aħna l-unika soċjetà fil-Kalkara li mhux biss narmaw din iż-żona żmien sabiħ tal-festa iżda wkoll l-uniċi li norganizzaw dan il-marċ biex inwasslu t-toma tal-festa titolari lir-residenti ta' din l-istess żona. Il-Kummissjoni Armar komplet il-ħidma tagħha wkoll sabiex permezz ta' manutenzjoni u armar ġdid terġa' bħal kull sena żejjen it-toroq tagħna fi żmien il-festa b'mod speċjali l-pjazza ewlenija tal-Kalkara u x-xatt pittoresk, iż-żona prinċipali fejn issir il-qofol tal-festa ta' dan is-subborg. Tkomplew il-banda lori ta' triq tal-Gazin, proġett li beda s-sena li għaddiet li dan seta' jkun possibbli grazzi għal fond miġjub mill-Kunsill Malti għall-Arti. Il-proġett tal-pavaljuni ta' triq il-Kapuċċini tlesta minn kollox u sar ukoll xogħol fuq l-arbli u l-pugmi ta' dan l-istess triq. Però żgur din il-Kummissjoni ser tibqa' tiftakar il-ġurnata liturġika tal-patrun tagħna San Giuseppe ta' din is-sena, eżattament it-19 ta' Marzu li għadda. Dan għaliex dakinhar finalment wara ħafna ġie inawgurat il-maħżen il-ġdid fit-triq il-Kapuċċini bl-isem il-Maħżen tal-Malta mill-Ministru Byron Camilleri. Ta' min jgħid li b'diversi xogħol li sar fih kif ukoll għajnuna kbira minn diversi membri u partitarji, illum bi kburija nistgħu ngħidu li mhux biss insejħulu l-maħżen iżda nistgħu ngħidu li għandna mużew tal-armar. Il-fera taż-żgħażagħ fih dan is-soċjetà tagħna matul is-sena ħadmu sabiex jippjanaw il-briju dak kollu li ġib miegħu fil-ġimgħa tal-festa. Ħadu ħsieb jorganizzaw diversi attivitajiet matul is-sena. Flimkien mal-Kumitat dejjem ħadmu jitfid sabiex il-partitarji jitaxqu bil-briju li jsir mal-marċ meta l-banda tagħna li missa servizz saħħa fil-festa.
Bo speċjali l-iktar il-marċ tant famuż mal-Kalkariżi, il-marċ ta' lejlet il-festa bl-istatwa tant Aziza ta' Malta Rebbieħa kif ukoll il-marċ ta' filgħodu. Bi pjaċir ngħidu li din is-sena verifikajna minn diversi fondi sabiex stajna ningħataw għajnuniet finanzjarji minn diversi entitajiet governattivi. Apparti l-għajnuniet li diġà semmejna l-sena oħra rġajna kwalifikajna fil-proġett li applikajna lih mal-Kunsill Malti għall-Arti li bih ser nibbenefikaw kemm f'Banda, Armar u anke fin-Nar. Il-Kummissjoni Armar ser tgawdi wkoll minn fondi ieħor bl-isem ta' Miżura 2, titjib tal-infrastruttura soċjali u rurali. Minn hawn nirringrazzjaw minn qalb lil-Sem li kienu ta' assistenza kbira sabiex stajna nħejju l-applikazzjoni u dak kollu meħtieġ. Fis-sede tas-soċjetà tagħna x-xogħol matul is-sena ma waqafx, kemm f'dak li huwa tiżin u mhux binqas il-manutenzjoni. Din is-sena permezz tal-fondi mill-Fondazzjoni Kottonera għalaqna l-proġett tal-Bjut ta' Barra. Kif dan il-proġett kien maqsum fit-tnejn immedjatament wara l-festa tas-sena l-oħra beda xogħol ta' manutenzjoni fuq l-appoġġi biex imbagħad fil-bidu ta' din is-sena beda x-xogħol fuq l-art u l-appoġġi tal-bjut minn ġewwa. Ma dan ukoll saret sistema ta' dawl ġdida u propju l-bieraħ l-erba' 15 ta' Lulju ġie inawgurat miċ-Chairman tal-Fondazzjoni Kottonera, is-Sur Joe Mizzi, flimkien mal-Ministru l-Onorevoli Alison Zerafa Civelli. Matul is-sena komplejna nieħdu ħsieb li narmaw is-seda l diversi festi bħal miliet u l-ġimgħa Qazza, kif ukoll din is-sena żejjna l-faċċata tal-Gazin fl-okkażjoni tar-reħ tan-National Amateur League 2 u l-promozzjoni mit-tim tagħna tal-Kalkara United. Il-Kumitat preżenti qed jaħdem biex ikompli tejjeb dak li beda u dak li tkompla. Biss, bla dubju ta' xejn għalkemm il-festa qiegħda fl-aqwa tagħha, il-Kumitat fil-waqt li jinsab ħerqan biex iwassal din il-festa b'suċċess ieħor lejn tmiema diġà jitfa' ħarsu għall-festa ta' sena oħra. Dan għaliex is-sena d-dieħla s-soċjetà se tkun qed tiċċelebra l-40 sena mit-twaqqif tagħha. Nirringrazzjaw lill-membri kollha tal-Kumitat, il-membri tas-soċjetà kif ukoll il-komeżis partitarji li matul is-sena naħdmu jitfitsa biex ikollna festa mill-aqwa u nkomplu nappellaw sabiex naħdmu flimkien bħal snin preċedenti. B'hekk, is-sena d-dieħla nerġgħu niltaqgħu niċċelebraw dan l-anniversarju tal-40 sena mit-twaqqif tas-soċjetà. Anniversarju tal-Għaqda Mużikali San Giuseppe. Anniversarju ta' dik li kburin ngħidu li hija l-ewwel banda fil-Kalkara. Viva San Giuseppe padrun tagħna, viva Malta Rebbieħa.